Inselmilkom, illum it-tnejn 3 ta' Awwissu. Nilqakom għal qudiesa r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju li se nisimgħu illum, id-dixxipli nqabdu bid-dajsa f'nofs mal-tempata u Ġesu jgħidilhom: għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Nitolbu llum għal dawk kollha f'pajjiżna u fid-dinja li huma morda bil-coronavirus u speċjalment minħabba żieda riċenti fin-numru ta' każijiet. Nitolbu għall-għaqal biex nieħdu ħsieb xulxin, mod speċjali l-anzjani tagħna u l-persuni l-aktar vulnerabbli. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Uti ew narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddiesa. Int li mallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Int Salvatur ħanin tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħal ħalli u mexxej. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dik is-sena fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba' sena, Ħananija bin Ażur, profeta minn Gibon, ġie fit-tempju tal-Mulej u taħt għajnejn il-qassis u l-poplu kollu qalli: hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael: jien kissirt il-madmat tas-sultan tal-Babilonja. Sa sentej oħra inġib lura f'dan il-post it-tamir kollu tat-tempju tal-Mulej li Nabukadonosor, is-sultan ta' Babilonja, ħa minn dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U raġġa lura wkoll lejn dan il-post lil Ġekonija bin Ġejoħakim, is-sultan ta' Ġuda, u wkoll it-turufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja. Oraklu tal-Mulej għassen kisser il-madmat ta' Babilonja. Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb lil Ħananija, il-profeta, taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-tempju tal-Mulej. U l-profeta Ġeremija qallu: sewwa, jalla l-Mulej jagħmel hekk. Jalla l-Mulej jagħmel li jseħħ dak li għadek kemm ħabbart u ġġib lura f'dan il-post it-tamir tat-tempju tal-Mulej u lit-turufnati kollha minn Babilonja. Madana kollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'udnejk u f'udnejn il-poplu kollu. Il-profeti li ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta għal ħafna pajjiżi u saltniet kbar. Imma l-profeta li ħabbar Isliem ma jenarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-Mulej, jekk mhux meta sseħħ il-ħaġa li l-profeta jkun ħabbar. Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija u kisru. U qal Ħananija quddiem il-poplu kollu: hekk jgħid il-Mulej, sa sentej oħra hekk se nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha il-madmat ta' Nabukadonosor, is-sultan ta' Babilonja. Wara li Ħananija l-profeta kisser il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija, il-Mulej kellem lil Ġeremija u qallu: mur kellem lil Ħananija u għejdlu: hekk jgħid il-Mulej, int kissirt il-madmat tal-ħatab, iżda minfloku qed ikollok madmat
Madmat tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawn il-ġnus kollha ħalli jaqgħu l-sira ta' Nabukadonosor, is-Sultan ta' Babilonja, u jaqduh għax jintajtu saħansitra il-bejjem tax-xari. Il-profeta Ġeremija qal li Ħananija l-profeta: Ħananija, ismani nitolbok. Ma kienx il-mulej li batek, imma int ġalt lil dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-mulej: ara se nqaxteх minn fuq wiċċ l-art u inti tmut din is-sena stess għax bit-tħabbir tiegħek rid tixxewwex kontra l-mulej. Ħananija l-profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-mulej. Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Neħħi li qatt minn fommik li missewwa għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżaw minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Jassu li ħżiena biex jeqirduni, imma jien ħsiebi fil-preċetti tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nidbiet għax int kont li għallimtom li. Għallimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Rabbi, inti liben Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li l-folla kielet Ġesu minnu fih ġiegħel id-disċipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu x-xatt l-ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. Xejn sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-reba' sara tal-lejl mar li n-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu mulej jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi beża', ħabad jereq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu qabdu qallu bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa xteħtu jqimuhu qalulu tassew inti bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenezzaret. In-nies marfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk l-inħawi kollha. Dew iresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu mqar tar fil-libsa u dawk kollha li mmessewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta Pietru u sħabu kienu fuq id-dgħajsa li kienet qed titħabat mal-mewġ bir-riħ kontra, l-aħħar ħaġa li kienu qed jistennew kienet li jaraw xi ħadd miexi fuq il-baħar. U għalhekk kif raw xi ħadd miexi qalu li hu fantażma.
kien Ġesu, marfuħx li kien Ġesu. Ma meta Ġesu għamlilhom il-qalb, Pietru li dejjem hu l-ewwel wieħed li jitkellem jew jieħu azzjoni rrid illi jmur ħdeh, jimxi fuq il-baħar u jasal sa ħdeh. Għaliex kif beda miexi Pietru ħabat se jereq. Ma kienx Ġesu stess li qallu ejja. Innutaw ir-rakkont. Meta Pietru ħares lejn Ġesu u qiegħed il-fiduċja fih, beda miexi. Il-mument li neħħa il-ħarsa minn fuq Ġesu u beda jħares madwaru u jara ir-riħ qawwi, iħoss ir-riħ qawwi u jara il-mewġ u jibża, hemmhekk beda jereq, beda nieżel. Il-mument li reġa' ħares lejn Ġesu u talbu biex isalvah hemm sapliet ta' Ġesu li terfgħu mill-baħar ma tħallihx jereq. L-ewwel komunitajiet insara fehmu bi ġrajja bħal din kemm importanti li huma iqiegħdu l-fiduċja sħiħa f'Ġesu li hu ħaj, li hu s-Salvatur, li hu l-għajnuna li għandhom bżonn fil-ħajja tagħhom. U aħna wkoll, lilna wkoll dan hu l-messaġġ importanti f'din il-ġrajja li aħna nqiegħdu l-fiduċja tagħna f'Ġesu, Ġesu li huwa ħaj, Ġesu li huwa s-Salvatur tagħna. Innutaw kif l-esperjenza tagħna tixbaħ lil dik ta' Pietru. Fil-ħajja ġieli jiġrilna hekk. Il-mument li aħna nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu nqiegħdu l-fiduċja fih, ikonna dik l-għajnuna kontinwa minnu li jgħidilna għamlu l-qalb. Tibżgħu xejn. Kif ma nħassux aktar leħ u nibdew naraw madwarna u l-problemi, d-diffikultajiet u dak kollu li jinqala u nħossu ħafna biża' minħabba fekk, inħossuna tassew se nerqu. Imma Ġesu dejjem qiegħed dik lid biex idu fidna jerfana u ma jħallinix nerqu fil-ħajja. U għalhekk il-ħarsa tagħna għandha tkun fuqu, konxi minn dak kollu li ngħaddu minnu, imma il-ħarsa tagħna tkun mal-ħarsa tiegħu, mal-wiċċ tiegħu propju għax hu dak li jagħtina il-kuraġġ li qegħdin nagħmlu l-qalb, tibżgħu xejn u jagħtina l-id tiegħu li terfana. Kemm importanti din għal-ħajja tagħna personali, imma kemm importanti wkoll li aħna inwasslu l-aħbar it-tajba lill-oħrajn. Din l-aħbar it-tajba. Għax kultant xiġrilna aħna. Kultant, flok inwasslu l-aħbar it-tajba. Li Ġesu li salvana, li jagħmlilna l-qalb, li jerfana, inwasslu ħafna messaġġi ta' mal-temp, affarijiet ħżiena li huma veri, ma knieqfu hemm. Jekk nieqfu hemm. Noħolqu biss il-biża' flok il-fiduċja f'Ġesu li tgħinna ma ninħakmux mill-biża'. Allura din nixtieq li nagħmel bħala talba għalina l-koll illum nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja li aħna nqiegħdu dejjem il-fiduċja tagħna fih, li inħossu dik l-id tiegħu mal-id tagħna li terfana fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna u li aħna mbagħad inwasslu wkoll l-oħrajn li huwa f'Ġesu li aħna nsibu l-għajnuna li neħtieġu u hu li għamlilna l-qalb u hu li salvana u hu li bl-id tiegħu jerfana ma jħallinix nerqu fil-ħajja.
Issa nresqu t-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nissaħħu fil-fiduċja tagħna fik, inti li dejjem inti magħna biex tgħinna anke fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha, dawk li qegħdin rikoverati jew id-dar, jew inkella fl-isptarijiet, nitolbu għal-bżonnijiet tagħhom u biex jirċievu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inkomplu nosservaw bisħieħ il-miżuri li huma neċessarji għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin imbeda minn pajjiżna qegħdin jaqdu lil Kristu f'postijiet oħra, tant missjonarji, speċjalment anki għal missjonarji li ġew nieqsa dan l-aħħar li għaddew għal ħajja ta' dejjem, nitolbu għalihom u nitolbu għal dawk kollha li inti sejjaħta għandek f'dawn il-ġranet biex inti tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u tagħti l-farax lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' it-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjobitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej bidejk biex għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Dak sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalba rrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli f'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddu lek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, u la daħannix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħarruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħarruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħarruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Isem ta' Kristu ħaresni ħajta dejjem.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, ibqa' għejn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid agħtihom ukoll jkun jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna jgħinna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn tal-infern u ġenner irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna ġnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna bid-derb. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
La daħanniex fil-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija preżentat lil bena Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-ibbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina li inti omna għalik jisma tal-btana
Dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semeda fl-art. خبزنا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بل ما نغفر ذنوبات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدليل. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lil Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semejda fl-art. خبزنا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بل ما نغفر ذنوبات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan biri kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lil Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jibbi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattal tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Om mit-tama. Itlopa lina. Om liżjed safja. Itlopa lina. Om liżjed nadifa. Itlopa lina. Om u xebba. Itlopa lina. Om blateba.
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi d-rubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi d-rubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi d-rubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisa u malla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. u Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġim Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarru u malla li nkunu mejjunin mit-tal tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil, San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Altar,
imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dak kollha fil-bżonn. Insellmilkom.